Fl-4 snin li ġejjin b'investiment massiġġ ta' 173 miljun euro se jsiru 4 proġetti mis-settur privat li mistennija joħolqu aktar minn 440 post tax-xogħol ġdid. Dawn il-proġetti se jsiru fil-Port Ħieles b'reġenerazzjoni tas-sit abbandunat tal-eks fabbrika Edible Oil fil-Marsa, b'investiment fis-sit ta' Kortis f'Ħażebbuġ u bil-proġett tal-Lido tal-Fortina f'Taslima. Wara li dawn il-proġetti ġew approvati mill-Kabinett, il-Ministru responsabbli mill-Artijiet Silvio Xkembri se jressaq quddiem il-Kumitat Parlamentari tal-Verifika 4 riżoluzzjonijiet parlamentari biex jitnedew dawn l-4 proġetti. Fit-3 minn dawn il-proġetti diġà hemm il-permessi mill-Awtorità tal-Ippjanar u f'każ ieħor dak tal-Marsa għad hemm il-proċess tal-ippjanar għaddej. L-ewwel proġett se jsir fil-Port Ħieles li sabiex jibqa' port kompetittiv fil-Mediterran se jkun qiegħed ikabbar l-operat tiegħu permezz ta' reklamazzjoni tal-art. Studji juru li bir-rata ta' tkabbir ta' bħalissa dan il-port se jkun laħaq il-kapaċità massima tiegħu sas-sena d-dieħla. F'terminal numru 2 din ir-reklamazzjoni tal-art se ssir b'espansjoni ta' aktar minn 30,000 metru kwadru. Dan se jagħmilha possibbli jitrakkaw bastimenti akbar f'dan il-port li justmat li 85% tal-importazzjoni kollha ta' pajjiżna tgħaddi minnu. Dan il-proġett jinvolvi investiment finanzjarju sinifikanti ta' kważi 104 miljun euro li 55 miljun euro minnhom huma xogħlijiet infrastrutturali u kważi 50 miljun euro oħra huma marbuta max-xiri ta' tagħmir ġdid. Il-ftehim se jwassal biex il-Mall ta' Freeport Terminals tirrinunzja id-dritt li tinstalla krejnijiet fil-biċċa l-aktar viċin ta' residenti għax l-espansjoni se twassal biex l-attività fil-port se titmexxa aktar il-bogħod mir-residenti ta' Birsebbuġa. Apparti minn hekk dan il-ftehim se jwassal biex l-attività ta' roll-off ma tkunx tista' ssir bil-lejl u b'hekk se jitnaqqas l-inkonvenjent għar residenti. Il-ftehim se jwassal ukoll biex il-Mall ta' Freeport Terminals se tagħti kontribuzzjoni addizzjonali ta' 300,000 euro bħala parti mir-responsabilità soċjali tal-kumpanija biex jintużaw għal skopijiet soċjali f'Birsebbuġa. Dan l-investiment fil-Port Ħieles se jwassal biex jinħolqu aktar minn 165 post ta' xogħol ġdid. It-tieni proġett huwa dak fl-Imgieret fil-limiti tal-Marsa u Ħalluqa fejn hemm l-eks fabbrika tal-Edible Oil fi proġett ta' 50 miljun euro. Dan mistenni joħloq 200 post ta' xogħol ġdid. Dan il-proġett jinvolvi reġenerazzjoni tas-sit abbandonat total ta' 44,000 metru kwadru li konsisti fil-bini ta' kumpless industrijali fosthom imħażen u binjiet bħal uffiċini, faċilitajiet tal-catering, daycare center u ħwienet. Biex dan l-investiment ikun jista' jsir kellha titneħħa kundizzjoni li kien hemm fiċ-ċens oriġinali. Dik li parti mill-binja kellha tintuża għar-razzett tat-tiġiġ u anke kundizzjoni li ma jistax isir bini fuq art intiża biss sabiex isservi għall-operat tal-vetturi. Għat-tneħħija ta' dawn il-kundizzjonijiet, il-konsorzju involut se jħallas somma ta' ftit aktar minn 3 miljun euro u dan sar wara li saret valutazzjoni minn periti indipendenti mill-Awtorità tal-Artijiet. It-tielet proġett huwa dak ta' investiment ta' 12 miljun euro sabiex isir supermarket fit-Triq l-Imdina u fabbrika tal-injam fit-Triq Ħattart f'Ħażebbuġ. Hawnhekk skont il-permessi tal-Awtorità tal-Ippjanar se jitwaqqu l-istrutturi kollha eżistenti, titħaffer l-art biex jinħolqu ġibjuni, isiru strutturi taħt il-livell ta' triq għall-użu kummerċjali u industrijali, jinħoloq spazju għal parkeġġ taħt il-livell ta' triq u jsiru spazju ta' parkeġġ u supermarket. Il-kumpanija Central Business Center Limited se tieħu b'titlu ta' ċens art ta' madwar 1400 metru kwadru għal 65 sena. Permezz ta' dan ix-xogħol se jinħolqu 46 post ta' xogħol ġdid. Il-mitna li tinsab fl-istess żona u l-art ta' madwara se jibqgħu mhux mittiefsa u se jibqgħu proprjetà tal-Gvern. L-aħħar proġett huwa dak tal-proġett tal-Lido Fortina fejn b'investiment ta' 7 miljun euro se ssir riklamazzjoni tal-art għat-titjib tal-Lido eżistenti. Permezz ta' dan il-proġett se titneħħa il-pixxina li hemm bħalissa u tinbena oħra minn floka. Barra minn hekk se jinbena ristorant u tinħoloq pjazza max-xatt fejn bħalissa hemm restorant.
F'din il-pjazza se jsir ġnien u jiġu installati bankijiet biex jintużaw mill-pubbliku b'mod li titgawda il-veduta tal-belt. L-investituri huma obbligati li jibnu passaġġ għall-użu tal-pubbliku f'kull ħin bħala estensjoni tal-passaġġ li diġà hemm max-xatt ta' Tinje u dan għandu jdur mal-periferija tal-Lido l-ġdid. Dan il-proġett jinkludi wkoll il-mollijiet temporani fuq il-wiċċ tal-baħar li jiżarmaw fix-xitwa. Dwar dawn il-proġetti massiċċi mill-privat, One News tkellem mal-Ministru Silvio Xkembri. Is-sabiħ tiegħu huwa dan li jkompli jimxi mal-politika tal-gvern li kemm jista' jkun naraw li proġetti ġodda ma jieħdux art verġni. Dawn l-erba' proġetti l-ebda art addizzjonali jew diżett ma tkun qiegħda tittieħed, iżda dawn il-proġetti ħajsiru fuq proprjetà li hija diġà mibnija u hemm binja antik li ħajtwaqqgħu jerġa' jiġi riġenerat. U dik allura tkomplitejn sabiex naraw li l-prodott jekk hux mill-aspett ta' manifattura, jekk hux mill-aspett turistiku, mill-aspett ekonomiku b'mod ġenerali inkomplu ntejbuh. Il-Ministru Xkembri għalli dan huwa messaġġ b'saħħtu ta' kemm is-settur privat għandu fiduċja fit-tmexxija ekonomika ta' pajjiżna.